ħafi paċi kuluri u s-sorijiet. Kienu ħarġu xi artiklu 6 sorijiet jisnu ġa-Knisja tal-Patrijiet. Kien kien post ma tmur fil-website tagħhom. Kien hemm minn ħadd naqra backlash, però kien hemm nies minn tal-Knisja stess li ħa pjaċir għax jisu tipo ta' nagħmlu xi ħaġa. Meta fasaw l-Kris sew minn Iwa. Aħna ħadna gost għax tesprimi qisu l-Knisja b'mod sekolari. U l-kanzonettek ekkej fil-verità ta' ferħu ta' ħaġa ta' ferħ. Le, kienet anki s-song nifisa, kienet għamlet hit, u anki dak is-sajf kienet għamlet xogħla tajjeb ħafna s-song, ġifieri kienet marret top indiċar, ma nafx kemm damet, naħseb iktar minn 10 ġimgħat. Ħafi paċi kuluri baqgħet waħda mis-songs li. U aħna kienna nibżgħu li mhux ħajrna xina nerġgħu nagħmlu kanzonetti bħal li jisu, so ma kienitx easy, plus li kienet song li suppost daħlet fl-PU. Le, naħseb li għamlet xogħla u naħseb tatna l-push s-sena ta' wara, x'aħna ħriġna 20, dik kienet 2018 jew 17. Kienna garax tal-Marsa. 2018. Meta rekordajnija, ġad l-lum. Fejn? Il-garax tal-Marsa. Garax tal-Marsa. This is 3 hours each. Ejwa bil-lejl. U dak il-lejl il-baħna 4 awards.